Iż-żieda fin-numru ta' turisti fissret ukoll żieda fl-iljili u fl-infiq. Fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel kien hemm żieda ta' 13.2% fin-numru ta' turisti, 8.6% żieda fl-iljili u 6.6% tan-nefqa mit-turisti. Dan ifisser li tul is-sena kollha kien hemm żieda ta' 9.6% fin-numru ta' turisti, 8.7% fin-numru tal-jili u 7.1% fin-nefqa. Dan irriżulta mill-informazzjoni maħruġa mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA. Meta naraw li bqajna nibnu b'mod speċjali fix-xitwa, huwa perjodu fejn l-iktar li jkun hemm rikjesti mill-ħotels tagħna li jkunu neqsin mill-okkupanza, jidher li matul din ix-xitwa anke jannar u frar jidher li qed ikollna okkupanza tajba. Is-sena li għaddiet l-industrija tal-lukandi irreġistrat l-ogħla livell ta' okkupanza ta' dawn l-aħħar 5 snin. Nieħdu sena l-oħra pereżempju 9% fiż-żieda ta' turisti li ġew Malta, meta naraw l-okkupanza tal-ħotels tagħna huwa average ta' 2%, jiġifieri ħafna mit-turisti ma jkunux qed jgħodu fil-ħotels tagħna, biss aħna dana ma jinkwetanix għaliex sakemm aħna tinżidu n-numru ta' turisti il-potenzjal jibqa' hemmhekk. Fl-istess waqt mir-riċerka lokali jidher li parti sostanzjali tal-operaturi f'dan il-qasam huma konfidenti li l-okkupanza għadha tista' titjib l-iktar fil-lukandi ta' 5 stilel. Barra minn hekk ġie ppreżentat il-manifest tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li l-MHRA qiegħda tippreżenta flimkien mal-Hotrek, l-Assoċjazzjoni Ewropea tal-Lukandi, Ristoranti u Kafes.